Żieda ma taqta' xejn fl-ammont ta' vetturi fit-toroq Maltin. Fit-tielet kwart ta' din is-sena, ġifieri minn Lulju sa' Settembru, l-ammont ta' vetturi liċenzjati fit-toroq Maltin żdied b'medja ta' 38 vettura kuljum. Dan skont statistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi kif sa tmiem Settembru ta' din is-sena kien hemm 356,146 vettura reġistrata. Minn dawn 79% kienu karozzi għal passiġġieri, 13.5% kienu vetturi kummerċjali, 6.4% kienu muturi fil-waqt li xarabanku minibuses kien hemm inqas minn 1%. Tul it-tielet kwart ta' din is-sena nataw 5,669 liċenzja ġdida. Il-maġġoranza tagħhom kienu għal karozzi tal-passiġġieri, segwiti minn liċenzji għal muturi. Il-kważi 1000 liċenzja għal muturi tfisser żieda ta' 71.2% fin-numru ta' liċenzji għall-istess kategorija s-sena li għaddiet. L-istatistika turi kif kien hemm 2569 liċenzja ġdida għal vetturi ġodda, fil-waqt li 3100 liċenzja kienu għal vetturi użati, jew second hand kif isibuhom ħafna.